Insellmulkom u nilqawkom mat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U din il-ġimgħa qegħdin fit-triq San Franġis. Fit-triq il-Cappuccini. It-tnejn qrib xulxin fil-Furjana. It-tnejn għandhom x'jaqsmu ma' xulxin u t-tnejn għandhom x'jaqsmu għall-miliet. U biex nibdew ħaniffukaw fuq San Franġisk. Ejja. Isma', taf li San Franġisk għalkemm dejjem narawh hekk. Imma fil-verità kien tal-liri għax missieru kien negozjant kbir ta' drab. Bravo, taf. Żgur li naf, mela sitt nitwellit il-bira. U żżożija ta' San Franġisk ma tantx kienet ta' qaddis għax kien jonfoq u jberbaq ħafna flus. Mela allura kif sar qaddis? Iwa ħankellimha. Fl-1205 mar biex jimla ta' kavaleru ma kellu suċċess. Mbagħad reġa' mar biex imur u on the way kellu viżjoni u dil-viżjoni bidlitlu ħajtu għax ma mar xejn għall-gwerra, mar lura s-sejsi u ma ridx jaf b'xalar xejn. Da ma tantx ġob lill-missieru li kif żvolġew l-affarijiet qabad it-triq qatalu r-rikkezzi kollha u qataw mill-wirt. San Franġisk kien jgħix ħajja eżemplari. Mela. U ħafna nies dew isegwu il-ħajja eżemplari tiegħu u saru jisom aħwa. Tafa di? Ija, mela. U San Franġisk għamel bosta mirakli. Kien l-ewwel persuna wkoll li fuq ġismu ħarġulu il-pjagi ta' Ġesu biex niftehmu huma marki kif ukoll uġieħ illi wieħed iħoss illi jixxibħu ma' dak li għadda Ġesu minnu waqt il-Passjoni. Ħajja vera interessanti u eżemplari, imma il-Cappuccini x'għandhom x'jaqsmu? U jiena qiegħed hawnhekk mal-Cappuccini tal-Furjana u ħdejja propjament għandi lill-Fader Silvester. Kif inti? Jien tajjeb ħafna. Kemm ilek Cappuccini? Ili 65 sena għal-kunvent. Kif huma relatati? Il-Cappuccini minuri ma' San Franġisk. Sewa, l-ewwel nett irridu niftakru li San Franġisk kiteb regola li fuq għandhom jimxu dawk li jridu jisegwuh, jimxu warajh. Mibnija fuq l-Evanġelju u qasira ħafna. Din hija r-regola tal-aħwa Franġiskani minuri, mhux tal-Cappuccini, tal-Franġiskani li josservaw l-Evanġelju ta' Ġesu billi jgħixu fil-faqar, fl-ubbidjenza u fil-kastità. Issa dik hija kelma li fuqha tista' tibni l-ordnijiet reliġjużi kollha li ħarġu fil-Knisja. Min beda jinterpreta mod ieħor. Però meta għadda aktar żmien, dawn l-interpretazzjonijiet saru iktar vagi. U diversi qabdu linji differenti. Kien hemm 3 familji Franġiskani kbar. Dawk li aħna ngħidulhom il-patrijiet minuri waħedhom mingħajr ebda aġġettiv. Il-patrijiet l-aħwa propjament, minuri konventwali u l-aħwa Cappuccini. Aħna bla dubju aħna l-aħħar għaliex ġew iffurmati u approvati mill-Knisja fl-1528. U kemm ilkom hawnhekk il-Furjana jew Malta wkoll? Wara li il-Cappuccini ġew approvati mill-Knisja fl-1525 u mbagħad fl-1536 bl-ewwel kostituzzjonijiet, jiġifieri interpretazzjoni tar-regola ta' San Franġisk. Dawn ma setgħux għal madwar 40 sena joħorġu mill-Italja. Kienu stabbiliti f'bosta konventi l-Italja, però ma setgħux joħorġu. Però fl-1570 jew ftit qabel setgħu joħorġu u immedjatament il-patrijiet Maltin li kien hemm daħlu l-Italja kienu ġew Malta u saret l-ewwel biex ngħidula hekk komunità tal-aħwa. Konna minn tal-ewwel Malta? Tal-ewwel. Il-Furjana l-ewwel. Il-daw kollha li qegħdin iseguna ngħidulhom il-miliet it-tajjeb, miliet ħini, miliet fil-paċi, miliet fl-aqda, fl-armonija, fil-familji, għax aħna il-koll u li jitalla u nroddulu ħajr li tagħna lil Ġesu biex jgħallimna din it-triq. Proset, b'xerba kelmet dawk. Semmek nafu, imma ma nafx jekk tafux li fl-1223 San Franġisk għamel l-ewwel presepju ħaj fi Greċċo nhar il-miliet biex ifihhem in-nies f'liema faqar twieled fih Ġesu Bambin. U
grazzi għal San Franġisk u l-istorja li issa sirna nafu, il-presepju tista' tgħid li jinsab fid-djar ta' ħafna nies u f'postijiet differenti fid-dinja. Imma apparti minn hekk ukoll il-Papa u nnifsu mar ukoll ġewwa Grexxo għax tal-bdejda bit-Taljan u hemmhekk iffirma ittra partikolari fejn urina verament il-valur tal-miliet li hu L-imħabba. Hemmu bravo. U l-miliet mhux festini, rigali u ekel biss, imma huwa twelejt tal-bambin Ġesu. Ekku huwa l-paċi u l-imħabba f'qalb dak li jkun. U minn id-danu san. Infrastructure Malta, it-triq tagħna u anka Freddy u Banna. tgħidulkom. Tajjeb. Tuħajjeb. Għantik bewsa. Bewsa li ukoll. Bewsa iktar bew. Ejja X'ma jiżidux in-nies il-poliklinik, kulħadd tibdew, ejja